Sfin, kant, reċtar u kull tip ta' espressjoni artistika oħra. Dawn kollha ser ikunu mniżlin fil-kalendarju tat-Teatru Manwel għall-istaġun teatrali li jmiss. Dan il-ġojjel ta' Patrimonju Malti ser itella s-sepajju nhar id-29 ta' Ottubru bi produzzjoni tislima lil professur Oliver Friġġieri. Tkellimna ma' Massimo Zammit, il-kap eżekuttiv tat-teatru, li spjegalna x'hemm lest għall-pubbliku. Ħajkonna programm u diversifikat, fej ħajkonna ġimgħa fej ħajkonna l-Opera Week, fej ħajkonna diversi opera, 4 performances ta' opera f'ġimgħa waħda, għandna play bil-Malti ir-raġel li ħawat lil martu ma' kappell li hija traduzzjoni ta' Oliver Sacks, għandna wkoll Sfin fej għandna Moveo fej ħajamlu Frida, għandna programm mibni daqs Bajda li ħajbqa' għaddej sa Lulju u ħanalqu jekk Alla jrid bil-musical Sweeney Todd. Dan il-programm diversifikat ser igawdi minn xogħlijiet ġodda li saru fit-teatru. Fost oħrajn ġiet inawgurata l-faċċata tat-teatru li għal dawn l-aħħar 10 snin kienet tiġi restawrata bi spiża ta' 700,000 euro. Dan fil-waqt li l-artisti ser jagħmlu użu minn palk rinnovat u l-pubbliku se jpaxxi għajnejh bl-infa ġdida minn Venezja. Il-Ministru għall-Arti u l-Kultura José Herrera sostna li dan it-teatru issa reġa' lura fil-glorja majestuża tiegħu, iżda dawn ix-xogħlijiet mhumiex ser jifqu. Sa nibnu concert hall li se jifforma parti minn dan it-teatru, mhux nibnu, ġifieri għandna binja antika tal-epoka barokka u qed tiġi konvertita f'concert hall u se jifforma parti mill-kumpless ta' dan it-teatru. Mill-aspett leġislattiv hemm il-ħsieb li ssir liġi fejn tiddikjara li dan it-teatru huwa teatru nazzjonali ta' pajjiżna. Permezz ta' din il-leġiżlazzjoni tintafa' lenti fuq dan it-teatru u xogħlu.